Kull sena ġib magħha problemi u sfidi għal kull wieħed u waħda minnha. Uħud ikunu komuni għal familji differenti jew jispikkaw aktar minn oħrajn. Għal-2012 jidher li kienu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma u żieda fil-prezz tal-fjuwil u l-gass l-aktar li ħasbu lin-nies li tkellimna magħhom. Dawl u ilma kollox hu, familji kollha qasarna hu. L-għoli tal-ħajja u għaz problema kbira dis-sena. Petrol il-gas inkollu jola. Nispera li jinbidlu daw l-affarijiet issa 2013 nisperaw xi ħaġa tajba, differenti. L-għoli tal-ħajja. Id-dawlu l-ilma. Apparti l-affarijiet l-oħra li l-bniedem qisu l-ħaddim jaħdem u m'għandux żvok tiegħu bħalmi pereżempju l-kaċċaw l-insib li dan qed taħdem u d-delizzju tiegħek ikun qataħħulek. Kien hemm ukoll min semmilna riforma fit-trasport pubbliku li żgur kienet ċentru ta' kontroversja matul is-sena li għaddiet. Naħseb l-arriva kienet, alright, vera, diżordni, organizzata għall-aħħar. Ma nispera li forsi ma' żmien se tinbidel is-sitwazzjoni. Fl-ewwel ftit sigħat tal-2013 staqsejna wkoll x'inhuma l-punti li għandhom jingħataw l-akbar attenzjoni fis-sena ġdida. 2013 fejn taħseb li għandha tingħata l-akbar attenzjoni minn dawk li jmexxu pajjiżna? Fl-edukazzjoni u ġvera. U l-bżonnijiet tal-pajjiż l-ewwel ma l-edukazzjoni importanti. Fil-foqra fil-foqra jien min is-sinjura, però qas ngħid li jiena fqira la naqlawha u nikluha ngħid li jiena tajba. U li tħallas il-kontijiet, l-importanti li ma tiġi bżonn ħadd. Ma naqsux l-appelli biex min ħajkun qed imexxi lil pajjiżna din is-sena jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja. Għall-għoli tal-ħajja aħna msalbin qegħdin. U inti x'taħseb? Jiex naħseb l-istarijiet jirranġaw ruħhom l-għoli tal-ħajja. Jaħdu attenti għalli l-għoli tal-ħajja tonqos u l-pagi jżidu kemm. Għax iduk li nibqgħu bl-istess pagi u l-ħajja kif inhi. Imma l-għoli tal-ħajja hija assolutament li jien irtirat ukoll imbagħti. Għax qabel kont nagħti li tfal ta' tfal xi ħaġa żgħira, illum id-darba inqas xi ħaġa żgħira intihom. Aħna kif konna sewwa. Nispera li fix-xhur li ġejjin inkunu qegħdin tajjeb kif konna fis-snin li għaddew. Il-ħaddiem kollu iktar fos fil-budu. Kien hemm ukoll min qalinna li din is-sena l-aktar attenzjoni għandha tingħata biex titwettaq bidla fit-tmexxija tal-pajjiż. I hope that a new government comes in place. That's my hope, you know? For me, my wife and my family. That's all I want, and for the country.